Skont il-Ministru Chris Fern mandu l-ebda problema mal-MUMN u l-unika ħaġa li hemm milli għandu xi battibek żgħir, xi ħaġa normali li ssir f'pajjiż demokratiku. Fern wieġeb b'dan il-mod wara li Net News staqsa lill-Ministru tas-Saħħa rigward ir-relazzjoni li għandu mal-Unjen tal-Infermiera u l-Qwiebel dan wara li l-MUMN qed jirrifjutaw li jiltaqgħu mas-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru tas-Saħħa wara l-ħatra tal-eks uffiċjal tal-Gen Workers Union Jeremy Camilleri bħala konsulent tiegħu. Ħatra illi waslet, ironikament, mingħajr ebda konsultazzjoni mal-MUMN bi Chris Fern iwieġeb illi m'hemmx problemi. Saqsejtni wkoll ir-relazzjonijiet tiegħi bħala Ministru tas-Saħħa mal-MUMN, jgħidlek mal-unions kollha, relazzjoni tiegħi mal-unions kollha huma relazzjonijiet tajbin ħafna. Issa jien 8 snin f'dan il-pożizzjoni u mill-bidunet dejjem kellna relazzjonijiet tajbin ħafna, relazzjonijiet mal-MUMN jibqgħu tajbin anke llum. Madankollu skont il-President tal-MUMN Paul Paċ, il-problemi ma' Chris Fern ilhom ġejjin għad-detriment tal-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa u l-pazjenti. Waqt intervista fil-programm NetLife, Paul Paċ kien insista li l-Ministru Chris Fern qed jibqa' jinjora lill-Unjen anke biex jgħin infermier illi intortament spiċċa investigat mill-Pulizija. Code expression li narawha mill-Ministru tagħna li su xejn mhu xejn tweġġana ħafna. Biżejjed ngħidu anke biex tagħmel laqgħa appuntament email ma jwieġibx u meta tibgħatlu ħaġa bħal di tħallix tiskala għejna, isma' intervjeni, spjega l-Pulizija kif għamlu ministru oħra fil-passat. Sfortunatament dal-Ministru li għandna tas-Saħħa, Dr. Fern, ma nsibux għajnuna minnu. F'din il-pożizzjoni u mill-bidunet dejjem kellna relazzjonijiet tajbin ħafna, relazzjonijiet mal-MUMN jibqgħu tajbin anke llum. Paul Paċ qabbel l-MUMN ma' persuna tajjat waħedha fid-deżert kif hemm diversi problemi f'dan is-settur illi l-Ministru tas-Saħħa għandu l-obbligu illi jindirizza iżda sissa kull appell waqa' fuq widnejn torox. Dan kollu għad-detriment tal-ħaddiema u l-pazjenti li biex jiġbdu l-attenzjoni tal-Ministru bi kwalunkwe mod u maniera iċ-ċittadin jispiċċa jsofri l-konsegwenza ta' direttivi u nuqqas ta' ħaddiema. F'din il-pożizzjoni u mill-bidunet dejjem kellna relazzjonijiet tajbin ħafna, relazzjonijiet mal-MUMN jibqgħu tajbin anke llum. Francesco Catania, Net News.